Il-Gvern ta' Lawrence Gonzi u Simon Busuttil kienet ibassar li l-prezzijiet internazzjonali taż-żejt kienu se jorħsu. Dan fl-istess ħin li kienu jinsistu li t-tariffi tal-enerġija jibqgħu għoljin. Id-bassir sar fl-istess rapport li kien wera kif bl-Interconnector ma setgħux jorsu l-kontijiet u l-gazzetta kulħadd żvelat partijiet oħra minnu. Biex illum għandna prova fidejna li ġib għal kollox fix-xejn id-dikjerazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u esponenti tiegħu li kien il-prezz taż-żejt li kien ħalla u kien se jħalli l-prezzijiet tal-enerġija għolin. Argument li għadu jsir sa issa. Ir-rapport tal-Malta Italy Electricity Interconnector Table Project kien ċar ħafna fit-tbassir tiegħu dwar ir-roħs fil-prezz taż-żejt. Analiżi teknika f'paġna 27 nistgħu nispjegawha f'termini sempliċi. Dakinhar intqal ir-rata tal-prezz taż-żejt se tkun inqas. Saħansitra l-esperti li faslu dan ir-rapport kienu qed jassumu li l-prezz taż-żejt se jkun $70 l-barmil u li r-rata tal-ewro mad-dollaru tkun ta' 1.45. L-esperti li tkellmu magħna fissru kif dan ifisser prezz taż-żejt ta' €48 il-barmil. Illum il-prezz huwa ta' $50 l-barmil. Imma ir-rata tal-kambju hija ta' 1.09 li jfisser €46 il-barmil. Dan ifisser il-prezz taż-żejt huwa $2 jew 5% biss orħos minn dak fl-istudju li kellu quddiem il-Partit Nazzjonalista. Biex hawn jaqa' argumenti ieħor tal-Partit Nazzjonalista li l-prezz tal-enerġija roħos minħabba l-prezz taż-żejt jew l-Interconnector. Għax kif żvelat il-ġimgħa li għaddiet, l-Interconnector mhuwiex garanzija ta' prezzijiet orħos. Fir-rapport jgħid li tnaqqis fil-prezz b'mod immedjat meta jitlesta l-Interconnector kien se jkun ta' 0.7% biss. B'tabella f'paġna 41 turi li fuq medda ta' 25 sena it-tariffi kienu jinżlu għal ftit inqas minn 14 ċenteżmu tal-euro għal kull kilowatt-hour. Dan meta llum għandna tariffa ta' 10 ċenteżmi punt 47. Fuq kollox il-ross tal-prezzijiet tal-enerġija ta' 25% li dan il-gvern għamel fl-ewwel sena tiegħu lanqas f'25 sena ma kienu jsiru kieku wieħed strih fuq l-Interconnector.